Frank Psajla, l-ex segretarju permanenti tal-Ministru Giovanna De Bono, jitkellem għal gazzetta torċa dwar l-istat li insab fih għawdex il-lum. il-gvern ta' Lorenz Gonzi mandux pjanta zvilup u jis direzzjoni għal għawdex. Il-Ministeru telef l-istatus tiegħu bil il-gvern waqqaw fit tieni divizjoni u nezzaw mill awtorità u mill-kompetenzi li kellu. Jajt il-Ministeru Renda li l nifsu aktar bħala kazin politiku partiġjan mill-Ministeru għall-awċin kolla. Jirreferi fost loħrajna l-litra l-Prim-Ministru il l-President tal-Komissjoni Ewropea fmejju li għadda. Fija l Gonzi li l-izvilup ta' għawdeċ għadu għafna l-ura, l-istess kif huma l impjiegi u tħul ta' awċin metam qabel mal-Maltin. L-ex Segretarju permanenti tal-Ministru Giovanna De Bono jitkellem ukoll dwar il-wedi li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista Fawdex u jfissirhom bħala soltu minn Esram saħna darba darbtejn tlieta. Il-Partit Nazzjonalista tant jikser wedi elettorali li sar fiġla ħafna biex wieħed jemmen dak li jgħid la u is Isem il-proposti li qed jagħmel il-Partit Laburista għal Għawdex fosthom il-Kunsill Reġjonali li fi u huwa bżonn jużħafna. Frank Psajla jiejt li għandu fiduċa siħaf Joseph Muscat, għali jemmen li taħt t-mesċija tijaw għawdex sejkun ċentru tal-politika. Jiejt li dak li għetwijet Joseph Muscat serwetu. Frank Psaila, eks segretarju permanenti fil-Ministeru ta' għawdex, jtem jisħa li ju sinċerament għos li għawdex il-lum għandu bżon li Joseph Muscat, kif kellu bżon li l-ledi fenek għadami fl-1987.